Azzopardi, persuna li ilha tillimita fil-Partit Laburista għal dawn l-aħħar 20 sena u Sindku tal-Partit Laburista fil-lokalità tar-Rabat għal dawn l-aħħar 6 snin. Illum il-Partit Laburista ma jridux jerġa' jikkontesta l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali fuq il-lista tal-kandidati Laburisti f'Mejju li ġej. Irċievi din-littra fejn tgħidlek, fejn il-Partit jgħidlek, jiena lilek irrid litteralment inwarbek. B'sens ta' arroganza ma nafx, forsi il-Partit fil-Gvern bħalissa għandu daqshekk distakk bil-Partit Laburista Partit Nazzjonalista ma jista' jgħar min-nies, jista' jgħar min-nies ġenwini, għax jien nemmen li kont bniedem ġenwin li ħdimt għall-Partit, immilitajt għall-Partit għal dawn is-snin kollha semmejt inti, u dejjem bqajt inħares il-prinċipji li dejjem sawruni li għamluni dak li jien. Għax jekk inti titlef il-prinċipji tiegħek, tkun biegħat lilek innifsek. Hekk stqar is-Sindku Laburista tar-Rabat Azzopardi meta kien il-mistieden ta' Serġo Mallija fil-programm Thank You. Azzopardi jgħid li sar kumplott moqżis kontrih minn nies tal-istess partit tiegħu, minn nies li kien jaħdem magħhom. Qal illum il-ġurnata il-Partit Laburista m'għadux partit iżda sar moviment. Moviment li taraq il-bot mill-prinċipji li kienu jsawruh. Illum is-soldati tal-azzar inbidlu. Illum daħlu soldati oħra, forsi aktar opportunisti minn ta' qabel, u qegħdin hemm biex jaqdu lilhom il-familja tagħhom. Is-Sindku tar-Rabat isostni li l-Gvern ma' ċerti lokalitajiet jimxi mod u ma' ċerti lokalitajiet jimxi mod ieħor. Id-Dipartiment tal-Kunsilli Lokali għamel minn kollox biex lilu u l-Kunsill immexxi minnu iżommu milli jwettaq xogħlijiet oħra bl-iskuża tad-dejn. Fi kliemu stess kien hemm skop ċar biex iżommuh milli jaħdem ma' lokalità, b'konsegwenza li spiċċaw ibatu ir-residenti rabtin. Azzopardi jgħid li jekk tkun bniedem twajjeb u timxi korrett, postok mhuwiex fil-Partit Laburista. It-twajbi m'hemmx posthom fil-politika għal minnu twajjeb. Tajjeb biex tkun fil-politika. Naħseb fil-Partit Laburistiva, fil-Moviment Laburista. Azzopardi temm l-intervista b'appell biex in-nies jarfu jieħdu deċiżjonijiet, speċjalment fl-elezzjonijiet li se jsiru f'Mejju li ġej. Rridu nagħlmu li trid tkun responsabbli, trid tkun denju lejn lokalità tiegħek, lejn pajjiżek u fl-aħħar mill-aħħar tittifli u taraf min qiegħed imexxik u rridu iva nagħtu l-għodda l dawk iż-żgħażagħ ħajvotaw issa l-ewwel darba ta' 16 sena li jagħmlu l-aħjar għażla li tkun l-aħjar għażla opportuna fi żmien opportun.